jekk inti għandek ħafna ansjetà, kapaċi jgħinek, kapaċi għandek bżonn tagħmel xi ħaġa differenti. Kif tvarja, kif tkun konxju ta' inti kif inti fil-ġurnata u l-eżerċizzju li għandek tagħmel f'dik il-ġurnata. Prosit, mela, l-ewwel qabel kollox għal minn minna jkun għajjen mentalment li inti tħaddem ġismek ħajjejnek biex anka mentalment ħossok tajjeb. Mela qisu kultant ngħidu jekk jien għajjen minn moħħi aħjar nistrieħ, però realistikament jekk nkunu għajjenin minn moħħna, kemm ikun aħjar jekk aħna noħorġu dik l-enerġija minn ġisimna. Għax wara mhux biss ħadd istrieħ ħafna aħjar, anke jekk ma tmurx torqod, imma ġismek ħajkun kalm, neħħa dik l-enerġija negattiva, qed ħossok illi inti akkwistajt xi ħaġa, illi l-ġurnata tiegħek kellha aktar skop, ħajkollok ħafna benefiċċji, ħafna iktar milli kieku sempliċement mor torqod. Issa skont min ikun ma jiflaħx ovvjament, ma jridx jersaq lejn nies oħrajn speċjalment u anka biex jagħmel l-eżerċizzju, ġifieri l-ġisem ikollu bżonn jistrieħ. Però dak huwa mentalment. Fejn tidħol ansjetà, depressjoni, il-maġġoranza l-kbira tas-psikjatri, psikologi jgħidulek għamel l-eżerċizzju, għax dak anka għal-moħħ. Il-moħħ jirilaxxa ċertu kimika, Marko, illi permezz tiegħu ħajjaħdem aħjar, ħajħossu aħjar, mhux biss dakinhar biss, imma anka tul ta' żmien. Jiġifieri l-eżerċizzju huwa wieħed mill-aqwa rigali li tatna n-natura, hija ġofina li suppost nagħmluh, illi għandna bżonn nagħmluh, però jekk ma nagħmluhx nistennew il-konsegwenzi.